Il-Gżejjer Maltin ħejjew ruħhom għal maltempata Harry fejn mbassar rifnu qawwi. Fl-Aperer sistema ta' pressjoni baxxa li ġiet għal dik li ngħidula cut-off flow li din is-sistema tkun maqtuwa għalja u tiġi iżolata. Kienet edha testendi minn fuq il-Peninsula Iberjana sa fuq it-tramuntana tal-Afrika u bdiet tries għalejn il-vant fuq iċ-ċentru tal-Mediterran. U bil-moviment tagħha u anka kif di tibda tifforma fuq l-art ikun hemm dak li jgħidulu cyclogenesis u tibda tifforma arja ta' pressjoni baxxa fuq il-livell baxx ukoll u magħha din hija li qiegħda ġġib dawn l-irjieħat qawwijin lejn Malta li din iċ-ċirkolazzjoni ta' pressjoni baxxa bdiet tifforma minn fuq l-Alġerija, infatti anke għandna dan l-ammont ta' trab fl-arja bħalissa wkoll. Graziella Ċini, bassara tat-temp fl-Uffiċċju Meteoroloġiku, spjegat li dan ir-rifnu qawwi mistenni jippersisti sal-jum ta' tlieta kmieni wara nofsinhar. Mill-lejla jibda l-forza 8-9, għada filgħodu sa kmieni wara l-nofsinhar ikun jgħid forza 9 wkoll, u mbagħad sa aktar tard flaxxija u anke matul il-lejl għada għandu jibda jnaqqas. Le mhijiex xi ħaġa unika, mhux daqstit ħant ilu fis-sena sentejn ilu kellna storm Helios li kien laħħaq għal forza 8-9 u kien hemm anke l-buffuri ta' riħ li laħqu għal forza 9. Imma ma jkunx hemm dak il-perjodu li jkun sustained forza 9 ġas kien naqra inqas. Hija qalet li r-riħ se jkompli jonfoħ b'mod qawwi sa nhar l-erba', imbagħad jirritorna fil-ġranet ta' tmiem il-ġimgħa frott sistema ta' pressjoni baxxa. Intant, diversi servizzi tal-baħar jinsabu affettwati. Għal-ħabta tal-4:09 wara nofsinhar, il-Ministru Għawdex ħabbar li s-servizz tal-Gozo Channel ġie sospiż. Is-servizz pubbliku ħareġ istruzzjonijiet lil ħaddiema Awċin li jaħdmu Malta u viċi versa biex fejn ix-xogħol jippermetti jaħdmu mid-dar. Sospiżi għal kollox jinsabu s-servizzi tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex, il-lanex tal-passiġġieri fil-Port il-Kbir u l-Port ta' Marsamxett u l-vjaġġi bil-katamaran tal-Virtu Ferries bejn Malta u Sqallija. Ix-xogħol fil-Freeport ilu wieqaf mill-bieraħ fl-10 ta' filgħaxija. Kelliem mal-Freeport qal li dan iseħħ skont proċedura stabilita dwar ċirkostanzi ta' riħ qawwi li tiżgura żmien biżżejjed biex il-ħaddiema jikkonkludu x-xogħol b'mod sigur u joħorġu mit-terminal tal-containers u bekk inaqsu r-riskji ta' korrimenti u ħsara lit-tamir. Kif huma l-affarijiet sa issa intqal li l-operat fil-Freeport mhux mistenni jerġa' jibda qabel l-4 ta' nofsinhar ta' tlieta. Fl-istess akwata skont proċeduri ta' prekawżjoni u konformi ma' standards ta' sigurtà, it-tanker ta' l-NLG nħarex minn mal-moll u ġie ankrat ftit il-barra b'sistema ta' irmiġ stallata għal meta jonfuħ riħ ta' din il-qawwa. Bħalissa ma jiġix ippumpjat l-NLG lejn l-impjant u jittieħdu miżuri biex jiġi assigurat li tintlaħaq id-domanda għall-enerġija.